Is-servizz pubbliku Malti ġie ċertifikat l-ewwel fl-Ewropa fuq servizzi ta' e-government. Malta kisbet l-ewwel post b'riżultat ta' 96%, segwita mill-Estonja b'90% u mill-Lussemburgu b'87%. Dan ħareġ minn rapport e-Government Benchmarks Reports 2022 maħruġ mill-Kummissjoni Ewropea u li fih janalizza servizzi governattivi online ta' 35 pajjiż Ewropew. Is-servizz pubbliku Malti klassifika fl-ewwel post ta' dan l-istudju wara li ġie l-ewwel fil-kriterji kollha ta' dan l-eżerċizzju. Ir-riżultat ta' pajjiżna kien 28% ola mill-medja tal-pajjiżi l-oħra. Il-kap ta' Servizz Pubbliku Malti Tony Sultana qal li dan hu ċertifikat ieħor ta' livelli għolja tas-servizzi pubbliċi f'pajjiżna u sostna wkoll kif dan ma kienx ikun possibbli mingħajr id-dedikazzjoni tal-uffiċjal pubbliku u l-investiment li sar u li se jibqa' jsir biex is-Servizz Pubbliku Malti jkollu dejjem l-aqwa u ħiliet diġitali fih danu. Minnaħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela wkoll immarka dan ir-riżultat importanti għal pajjiżna fuq il-profil uffiċjali tiegħu fuq Twitter. L-Unjoni Ewropea twettaq dan l-istudju kull sena biex tiddetermina kemm l-amministrazzjonijiet pubbliċi joffru s-servizzi tagħhom b'mod effettiv bl-użu ta' għodod diġitali moderni. L-eżerċizzju jevalwa twassil ta' servizzi ta' e-government f'35 pajjiż madwar l-Ewropa, is-27 stat membru tal-Unjoni Ewropea u l-Iżlanda, in-Norveġġja, l-Iżvizzera, l-Albanija, il-Montenegro, il-Maċedonja ta' fuq, is-Serbja u t-Turkija.